fl ħarjem il-Orti Ewropea dikjarati li l-gvern il kienet jarmi dranaċ fil-bahar qabel dani kontratat kif suppost bil-Orti t-konkludi li pajizna b-mot ripetut ma kienx jgħat jonora l-obligi li għautat trettiva għat-trattamenta dranaċ. Dan kollu kien qiegħed iseħħ l-aktar fl-impjanti tal melli ħafna barkat fix-xajra. U propju matul jum tal-ħadd bosta kienu dawk li u ritratti u filmati fl-imkien ma barax ta' kummenti wara il l-kosta il-vant tal-pajjiż kienet miżawda bid-dranaġġ żjut uħmiġ. Bosta kummentaw illi l-irwejjaħ kienu nsapportabbli u oħrajn saħħu illi minkejja l-appelli kostanti tal residenti NGO su din ir-realtà qegħdin jgħixu spiss. Matul l-aħħar ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela dejjem ċaħad illi qiegħed jintrema Il-baħar, Min kaya, li bost espertiet jisqu il-li kawza ta' zida sproporzjonata fil-popolazzjoni u għacħar il l-infrastruttura tal-pajis mux et tlaħa. Dawn il-kazi mux biss it fil baħar izdaw diversi lokalitajiet uħrajn b'numru ta' ċittadini li għamlu kuntat manet news et jisqu il-li dranaċ et ifur biswiti djar u f-toruq principali. Biħmeċ, dranaċ u f-zoni uħrajn. Anka ġeriden.